Insemmilkom u nilqakom ma' dan il-programm ġdid mis-sensiela Globalist. Huwa diffiċli biex fi programm wieħed tispjega dak kollu li għaddej fid-dinja politika bħalissa. Iżda hemm bżonn li dan il-proċess isir sabiex intom tintebħu x'inhi l-verità. Min qiegħed jaħbiha, għala qed jaħbiha u kif l-informazzjoni u anke t-teknoloġija qed jiġu użati mill-politikanti u anke mill-big business sabiex jaqarqu bil-masses u jġeluhom jemmnu biss dak li jridu huma. Dan kollu qed jiġri mhux fuq skala internazzjonali biss, iżda anke fuq dik lokali. Kif tafu din id-dinja mimlija aljenazzjonijiet? Madwarna fuq naħa għandna għaddejjin gwerer, terrorizmu, immigrazzjoni tal-masses, kriżijiet finanzjarji, korruzzjoni politika u krimini bla rażan. U fuq in-naħa l-oħra għandna aljenazzjonijiet tal-films, teatrini, sport, moda, festi, għad-disin, kaċċa, annimali, programmi televiżivi u tar-radju u miet ħaġa oħra li jżommuna l-bogħod mir-realtà. Kulħadd iħobb xi ħaġa u kulħadd aljenat fuq xi ħaġa. Allura, meta l-maġġoranza tal-popli madwar id-dinja, inkluż aħna, jinsabu medijin dawk l-affarijiet kollha u anki bil-ħajja ta' kuljum li kif tafu fiha l-problemi kwotidjani tagħha, bil-fors li jkun diffiċli li tkun taf il-verità. Tkun taf biss dak li tisma' fuq ir-radju u fuq li tara fuq it-televiżjoni. Iżda dak kollu li naraw u nisimgħu huwa verità. Però biex nirrispondu dik il-mistoqsija fil-preżent, irridu mmorru lura bosta snin fil-passat u naraw x'ġar eżatt fl-istorja sabiex nagħtu sinifikat reali ta' dak li qed jiġri madwarna illum. Madwar 200 sena ilu, bejn is-sena 1820 u 1840, kienet bdiet dik li llum nafuha bħala ir-rivoluzzjoni industrijali. Dan kien il-proċess innovattiv li għadda mis-sistema tal-manifattura, jiġifieri xogħol li kien isir bl-idejn, għal sistema mekkanika ta' produzzjoni għal masses. Jiġifieri xogħol produttiv bl-użu ta' magni li jaħdmu bl-istim u l-faħam. Din kienet rivoluzzjoni li minna gwadanjaw kemm il-popli iżda aktar minn hekk gwadanjaw minna numru ta' negozjanti kbar, Ewropej u Amerikani, jew Anglo-Amerikani, f'diversi oqsma. Huwa vera li l-livell tal-ħajja beda jogħla xi ftit, iżda ma setax jiġi kkumparat mal-profitti enormi li ċertu familji bdew jagħmlu fil-qasam tal-produzzjoni tal-faħam, tal-ħadid, tessuti u anki tal-agrikoltura. Dan l-avveniment storiku kien il-magna wara tkabbir ta' ġid enormi għal numru żgħir ta' familji elitisti. Dawn il-familji bosta minnhom skruplużi u rejba inqdew bl-injoranza u l-povertà kbira tal-masses tal-ħaddiema sabiex ikabbru ġidhom mingħajr qis. Matul dak iż-żmien rajna wkoll li l-popolazzjoni dinjija bdiet teskala sew. Aktar produzzjoni tal-ikel u aktar dħul kien ifisser li d-dinja setet issostni aktar nies. Dak iż-żmien kien ukoll iż-żmien li fetaħ il-bibien tal-ideoloġija kapitalista. L-ewwel rivoluzzjoni industrijali kienet ta' spinta sabiex tinħoloq it-tieni rivoluzzjoni industrijali, dik fejn beda jintuża iż-żejt flok il-faħam. Dan wassal sabiex bosta ħaddiema jitilqu mill-ħajja agrikola fl-irħula tagħhom għal dik ġewwa l-fabbriki li kienu fl-ibliet. Infetħu fabbriki kbar kemm fl-Ewropa u anke fl-Amerika li kienu jimpjegaw eluf ta' ħaddiema. Hekk kif il-produzzjoni ta' diversi prodotti bdiet tikber u l-profitti bdew jikbru dejjem aktar, is-saħħa finanzjarja tal-familji elitisti bdiet dejjem aktar tissoda. U allum se jkunu nifuq hawnhekk. Sakemm nerġa' niltaqgħu għat-tieni parti ta' dan il-programm, jiena Robert Henry Buġejja flimkien ma' Romina Farrugia Randon insemmulkom.